mal-mewt ta' prezz għall-ħajja. Qalbna il-ħajja Ġesu ma wedniex mingħajr salib, imma wedna li ħajkun magħna il-ħin kollu. Irrid ngħix għax il-ħajja tant sabiħa. Vers l-iskrittura li jgħidu huwa trid jixuttana kull dema minn għajnejna. F'dan il-post fejn m'hemmx aktar tbatija, m'hemmx aktar qtuħ ta' qalb, m'hemmx aktar insigurtà, m'hemmx iktar kemoterapija. U raġi, hekk u hemmhekk irrid imur jiena. Hekk ħaniltaqa' ma' da Ġesu li tant inni ninnamra miegħu u fl-aħħar ħajkun qed jistennini biex janaqni miegħu. Alla li baqa jħobbni ma qatax qalbu minni.